Fil-ġimgħat li ġejjin grupp ta' studenti tal-Iskola Nazzjonali tal-Isport ser ikollhom l-opportunità ta' taħriġ barra minn Malta fid-disciplina sportiva li qed isegwu. Ser ikollhom ukoll l-opportunità li jiltaqgħu ma' atleti u sportivi oħra biex ikollhom esperjenzi ġodda. L-istudenti li qed jitħarġu fil-basketball u fl-atletika ser jitilgħu għal kamp ta' taħriġ il-Portugal. Grupp tal-awm u tal-awm artistiku ser jitla' Franza fil-waqt li żewġ gruppi tal-futbol sejrin il-Portugal u żewġ gruppi oħra tal-futbol is-Serbja. Fix-xhur li ġejjin ukoll grupp tal-arti marzjali ser ikollu l-opportunità li jitla' il-Ġapun. Lejn tmiem is-sena li għaddiet diġà telgħu gruppi ta' studenti l-Portugal biex jitħarġu fid-disciplini tal-ġimnastika artistika, tal-ġimnastika ritmika, tal-atletika, tat-triathlon, taċ-ċikliżmu, tal-handball u gruppi ieħor ta' studenti tal-isquash fi Spanja. L-Iskola Nazzjonali tal-Isport għandha l-irwol fundamentali li tiżviluppa studenti atleti determinati u li kapaċi jirnexxu. L-Iskola Nazzjonali tal-Isport għandha l-irwol fundamentali li tiżviluppa studenti atleti determinati u li kapaċi jirnexxu. L-iskola twassal lill-istudenti biex eventwalment jirnexxilhom jagħmlu lil Malta kburija billi jikkompetu f'attivitajiet sportivi u prestiġjużi fil-waqt li joffru l-aħjar servizzi lis-soċjetà Maltija bħala professjonisti li jaħdmu f'diversi oqsma. Il-kap tal-iskola Robert Magro qal li qed jaraw li jagħtu l-għajnuna kollha possibbli biex l-istudenti jkollhom opportunitajiet li jesploraw karrieri relatati mal-isport li jistgħu jiftħulhom opportunitajiet kemm lokalment kif ukoll lil minn xtutna. L-istudenti jkollhom esperjenza valida li sservihom il-qudiem meta huma jitħajru biex ikomplu jieħdu l-isport bis-serjetà b'mod iktar professjonali. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Edukazzjoni, l-Isport, iż-żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni Clifton Grima qal li l-Gvern huwa impenjat li jipprovdi lill-istudenti għarfien edukattiv vast, kemm akademiku kif ukoll relatat mal-isport. U għalhekk li l-Gvern qal li qed jagħti opportunitajiet diversi li permezz tagħhom l-istudenti huma mħeġġa jsegwu u jinvestu fil-ħiliet sportivi tagħhom.